L-istess konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata mid-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u s-Supretendent għas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Chris Fearn qal li mis-sibt li ġej se jitwafqu operazzjonijiet mhux ta' emerġenza biex il-ħaddiema fl-isptar ikunu jistgħu jgħinu fi 3 taqsimiet għal kura intensiva li pajjiżna għandu għal coronavirus. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar dan fl-isfond ta' żieda fil-każijiet tal-COVID-19 dominati mill-varjant Ingliż. Fil-fatt spjega li kważi 2/3 tal-każijiet il-ġodda qed ikunu tal-varjant Ingliż. Il-varjant il-ġdid tal-Ingilterra mhuwiex iżjed perikolus individwalment imma hu iżjed kontaġġjuż. Ġifieri il-persuna illi kollu varjant Ingliż jista' iwasslu jfirxu għand aktar persuni milli kien jiġri meta kien hemm il-varjant oriġinarju. Fit-taqsimiet għal kura intensiva, deputat Prim Ministru spjega wkoll li bħalissa hemm 22 persuna pożittivi għal COVID-19 li qed jieħdu l-kura. Chris Fearn issaħaq fuq l-effettività tal-vaċċin. Il-programm ta' tilqim tagħna sejjer tajjeb ħafna u on track u r-riżultati li qegħdin joħorġu anke minn pajjiżna jindika b'mod issa ċar ħafna illi t-tilqima taħdem. Chris Fearn tkellem ukoll fuq ċifri aġġornati għal dawk li għandhom 80 sena jew aktar u li tlaqmu. Qal li tlaqmu 82% minnhom u aktar minn nofs il-persuni vulnerabbli wkoll tlaqmu kontra l-COVID-19. Huwa temm jispjega wkoll li dalwaqt l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini mistennija tapprova r-raba' vaċċin tal-Johnson & Johnson. Minnaħa tagħha s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci sostniet li r-rata ta' mortalità f'Malta hija waħda baxxa. Li jekk tħares lejn l-mwiet li qiegħed ikollna huwa numru ta' mwiet li kull mewt aħna tara kif tista' tipprevenija, però jekk tħares lejn ir-rata ta' mortalità f'Malta meta tqabbilha ma' pajjiżi oħrajn aħna qegħdin l-20 post fl-Unjoni Ewropea fejn għandek pajjiżi oħrajn kbar bħal Spanja, Franza, l-Italja li għandhom rati li huma ħafna iktar għoljin minn tagħna. Il-Professur Gauci temmet tappella għal responsabilità favur l-osservanza tal-miżuri imħabbra. Huwa varjant li huwa trasmissabbli ħafna iktar mill-virus li nafu li kellna qabel. U dis-xenarju qegħdin narawh mhux biss f'Malta, imma qegħdin narawh ukoll f'pajjiżi oħrajn. U allura importanti nappellaw għal responsabilità mingħand kulħadd.